Ftit ġranet wara li n-nadur iffirma l-ġemellaġġ ma' Municipalità ta' Saffarana Etnea dal-istess pajjiż intlaqat mit-terremotu l-isbrof tal-Etna. Avveniment naturali li wassal biex 28 sfaw feruti, 370 spiċċaw bla saqaf fuq rashom, waqt li iktar familji fl-aħħar sigħat ġew evakwati wara li bdiet tidher iktar ħsara fit-toroq. Iżda l-qalb tajba tan-nadurin tispikka fit-traġedja tal-aħħar jiem tat-terremot fi Sqallija kif diversi nadurin offrew mill-ewwel għajnuna tagħhom lill-Sqallin vittmi. L-offerta tal-għajnuna saret mis-Sindku tan-Nadur Edward Sajt li f'kumment lil Net News għalinna aktar dwar il-ġenerożità tan-nadurin ma' dawk fil-pajjiż Sqalli ta' Saffarana Etnea. 20 ta' familji sofraw ammont ta' danni u oħrajn spiċċaw bla saqaf fuq rashom. Allura aħna bħala kunsill rajna li nżommu l-ewwel net kuntatt ma' dawn istaħħusna biex moralment ikunu qed ngħiduhom dawn il-momenti diffiċli. Barra minn hekk però offrejna l-għajnuna tagħna biex każ li l-affarijiet jiggravaw kellna numru ta' familji li offrew anke diversi postijiet fejn ikunu jistgħu joqogħdu n-nies. Sajt qal li bosta nadurin huma lesti joffru rifuġi u għajnuna lill-vittmi ta' Saffarena u għalhekk il-Kunsill qiegħed f'kuntatt kontinwu mas-Sindku tal-Post Alfio Russo biex jgħin fejn hemm bżonn. Is-Sindku tan-Nadur għalinna li l-komunità kollha tan-Nadur diġà tagħmel ukoll dak kollu li tista' biex tgħin anki bl-affarijiet materjali u anki permezz tat-talb. Bħala Knisja diġà naf li qed isir talb apposta kemm mhux biss tal-ġam li daħal hemm anke għall-inħawi kollha minħabba il-problemi tal-isbroffi u tat-terremoti, però barra minn hekk qed naħsbu nistgħu nagħmlu numru nistgħu nieħdu inizjattivi fejn anke forsi jinġabru fi flus biex ngħinu lil dawn il-familji fil-ġranet li ġejjin biex għall-inqas ikollhom sosten żgħira għad-danni li sofrew. L-attività volkanika tal-Etna komplit bis-saħħa l-4 filgħodu għal ħabta ta' 23 u nħasset teżżiża ta' 4.8 fuq l-iskala Richter. Numru ta' persuni weġġaw riżultat tat-terremot u ġie rrappurtat tiġrif fatt ta' binjiet fl-inħawi.